Mela, Inter 1 Roma 2, video li qed jiġi rikordjat ftit minuti wara l-logħba, intom li wkoll qegħdin taraw dan il-video it-tnejn filgħaxija, raba telfa fi 8 logħbiet u sinċerament ma nafsa naqbad ngħid fuq din il-logħba, ħlief għandi xi ftit punti qosra imma ejja ngħidu hekk. Ir-raba konfront dirett mill-awb, ir-raba konfront dirett mitluf. Ħankun onest magħkom, ma kontx qed nistenna li ħanirbħu laqqas xejn. Ma kontx qed nistenna li ħanirbħu, imma fimni, diżappunt huwa kbir għal fatt li tlifna, jiena ma nafx x'ħanaqbad ngħid, se nirreaġixxi, kif se niġġudika, ma nafx. Ħankun onesti, l-ewwel punt li forsi nixtieq nibda bih, Samir Handanovic ġab ġis-saves u imma kellu ftit tat-tort fl-ewwel gowl u fit-tieni gowl bħas-soltu għatila plejżetek. Grazzi Samir, imma ħonqa paċenzja, intefalna fuq il-bankina għaliex naħseb li żmienek għadda. Ma nistax nifhem meta s-soċjetà u d-dirigenti u l-coach ovvjament ħajatu fiduċja u jibdew jilabu l-Onana b'mod regolari. Tgħidu li x'ħabba l-ambjentament u x'ambjentament. Onana ġej biex jieħu post Handanovic mela ejja ntulu without ifs, once and buts. Għaliex qed ikun iżjed ta' detriment milli ta' ġid il-gowler Sloven. Volneri, Iva, nirringrazzjawh tal-li tagħna, imma issa wasal iż-żmien illi iċċedi postu għal minnu aħjar minnu. Id-difiża, is-soltu. Is-soltu, il-gobs b'xi mod irridu naqilawhom. Bastoni, fejkin fl-azzjoni tal-ewwel gowl. Għax okej, ħafna sew fiċ-ċets li nkun fjonin u sew fl-Interclub Malta fejn kont qed nara l-logħba bdew iwaħħlu fil-Handanovic fl-ewwel gowl. Imma Bastoni fejkin, hemmhekk mhux l-erja tiegħu, il-min kien se qed jimmarka. Mingħajr ma ninsew ħaġa, naturalment Dybala kellu jiskurja llum. Bil-fors kellu jiskurja, speċjalment wara li ma ħadniex. Imma, lil minn dik. L-unika logħba dis-sena fejn ma qlajniex gowl kienet il-logħba ma' l-Ispezja. Il-bqija dejjem lajna gowl. Volneri xi ħaġa ħażina fid-difiża jispeċini. Ironikament, però, l-aħjar plejer li għandna fit-tim tal-Inter bħalissa huwa difensur. Għaliex il-plejer li ma ridniex bħalissa huwa l-aqwa plejer li għandna fl-iskwadra Acerbi. Jiġifieri, illum ukoll fil-ferma tiegħi kellu logħba tajba. Il-coach qed jissaħħu l-argumenti Inzaghi out. Biss jien nixtieq nistaqsi din id-domanda. All right, Inzaghi out. Tafu li biex tneħħu il-Inzaghi u l-istaff tiegħu irridu 18 miljun bejn wieħed u ieħor, minn fejn se nġibuhom daw? Minn fejn se nġibuhom daw? Din il-bajru kemm tista' tiswa? 50 ċenteżmu? Zang ma jaffordjahiex. Għax qiegħed bid-dejn sawnek. Fallut, midjun. Mhux imbilli ġiet tefal cash injection ta' 100 miljun iktar kmieni fil-każ tagħhom. Taraw il-video l-ġimgħa li għaddiet. Dawn qasuma tiegħu huma tawtejn. Oħra, lil ninseġġib. Skont ġurnalisti bħal Marco Barzaghi u Gianluca Rossi kienu qed jissemmew Claudio Ranieri u Mauricio Pochettino.
Pochettino ma naffordjawx. Ranieri, forsi tista' ġibu traghettatore sa' Ġunju, imma ma nafx. Ma jikkonvinċinix jiena l-għażla ta' Ranieri. Għalkemm ma tittarkanniex biex nilabu l-4-4-2 li jilabu. Allura ħatibqa' Inzaghi, ħatibqa' taqla ġo fik. Sinċerament, ma nafsa naqbad ngħid fuq għad il-biċċa, imma Inzaghi irid jara se jagħmel għax ma naffordjawx infallu iżjed lobiet. Lukaku forsi n-nuqqas tiegħu mhux forsi n-nuqqas tiegħu qed jinħass. Għaliex hemm bżonn dak il-lider. Lautaro nsejt kemm ilu ma jiskurja, pereżempju, fil-fatt illum il-gowl għamlu Winberg, Dimarco li kien ħaqqu jiskurja u konferma oħra li l-ftit lob deċenti li qed jilabu meta jkun qiegħed jilab bħala Winberg. Kif anke wera fin-Nations League mill-rajt mat-tim nazzjonali Taljan. Jiġifieri il-gowl ta' Dimarco kien gowl illi ħaqqu. Ma labniex ħażin, ħanajdu hekk illum. Kien moment fejn konna tajjeb ħafna. Fil-ferma tiegħi ir-Roma skurja t-tieni gowl Smalling fl-aqwa mument tiegħu. Konna sfortunati l-qatna l-lasta. Jiġifieri bħala logħob illum ejja ngħidu li konna tajjeb. Imma ovvjament bil-logħob ma tirbaħx il-punti. Il-punti tirbaħhom bil-diskurja gowl iżid mill-avversarju. Għażlani kellu logħba tajba llum, oġobna ħafna kif laq. Jiġifieri issa ovvjament irridu naraw as we go along kif ser ikompli ovvjament Brozovic għandna sal-aħħar tas-sena mingħajru. Jiġifieri qed ngħid sal-aħħar tas-sena sa Novembru. Għall-klabb futbol Novembru se jkun l-aħħar tas-sena. Apart il-pressjoni li hemm il-coach tal-Kroazja biex nieħdulu ħsiebu ma jmux iweġġalu u jitlef it-tazza tad-dinja. Il-bqija m'hemmx ħafna xi tgħid. Issa it-tlieta ħanilabu mal-Barcellona, Lewandowski show, għax fuq dik il-porkerija ta' difiża li għandna Lewandowski se jkollu xalata, garanzija, qed intikom. U mbagħad irridu mmorru fil-Mapei Stadium is-sibt ma' Sassuolo, ground li dejjem tagħna l-kedet, u mbagħad irridu mmorru fil-Camp Nou, mu lejħenna lina għaliex fis-sitwazzjoni li qegħdin we are in big trouble. U minix qed nara way out, għall-inqas sa Novembru minix qed nara biex insolvu problemi. U għal daw kollha li qed isemmu il-postijiet fl-Ewropa l-ewwel erba' nsewa b'dil-ottava, ma nidħlux mal-ewwel erba'. Il-kompetizzjoni hija ħarxa diġà qegħdin is-7 jew 8, jiġifieri minix qed nara affarijiet sbieħ. Sakemm b'xi mod ma jkunx hemm xi żvolta, imma sinċerament l-iżvolta ma nafx fejn ġejja, naturalment jiena nibqa' tal-fema illi il-klabb għandu jinbih, Zang għandu jaqbes il-barra u jalla jiġu bniedem illi jkun naqra sod finanzjarjament lest li jinvesti forsi l-Inter terġa' titla il-fuq u forsi nieħdu ruħ. Nala billi ngħaddi il-paġella tiegħi għal din il-logħba, Handanovic 3, Skriniar 5, again kien naqa' diżappuntanti, nispera li m'għandhomx ma nsolvu din is-saga ta' renewal ta' Skriniar, jekk ovvjament kif qed nispera iġedded. Acerbi 6, Bastoni 4, ieħor li ma nafx ġralu jiena, bilħaq qed insemmu d-diviża. Naħseb illum uffiċjalment kienet il-konferma li Devray tilef postu ġala darba lab reġa' Acerbi. Il-problema hija illi id-diviża għandha ħafna problemi u miftuħin iżjed mill-port il-kbir. Inkomplu bil-paġellet tagħna, Dumfries 5, Barella 5.5, Azlani 6.5, Ċaranoglu 6, kien sfortunat li laqat il-lasta wkoll,
Di Marco 6, Lautaro senteħ 6 għax assista għalkemm il-gowl baqa' ma ġiex. Turija illi il-kriżi tal-Inter tgħaddi wkoll minn nuqqas ta' goals tal-attakk. Dzeko 5, Mkhitaryan 5, Bellanova daħal tajjeb 5.5, Correa u Carboni mustentijom vot u anki Gosens ma kienx ħażin ftit li daħal u inti vot ta' 5.5. Jiena mibqija m'għandix iżjed xi nżid, l-appuntament tiegħi magħkom huwa għal għada f'xandira diretta wara d-damdima li ħanieħdu mal-Barcellona. Wara din il-waqfa jidħol Mark Schembri bil-kummenti tiegħu fuq Juventus Bologna. Ħudu ħsieb u bħalma dejjem ngħidu fit-tajjeb u fil-ħażin sempre Forza Inter. Ciao! Il-lejla tajba, l-ewwel ħaġa nixtieq nagħti merħba lill-YouTuber il-ġdid tal-Kamra Sportiva li se jitkellem dwar it-tim Ingliż ta' Liverpool li huwa inserta it-tim li jżomm jom missieri u l-aħħar safra tiegħi fil-fatt kienet qabel il-Covid għax għaddi ma sifirx minn dakinhar law biex narhom ġew Anfield. Imma niġi għal dak li huwa mitlub minni mill-editur. Juventus 3, Bologna xejn. Finalment wara xahar ta' Settembru diżastruż rajna rebħa. Issa ma jfissirx li mit-18 ta' Settembru li law saru l-mirakli, biss sal-inqas il-mentalità tat-tim Juventina kienet li ma waqfux. Forsi kienu l-ewwel 20 minuta xi ftit mhux daqshekk brillanti, biss ma li ġi l-ewwel gow li inserta l-ewwel gow fil-kampjonat ukoll ta' Filip Kostic minn assista Dusan Vlahovic li irreċiprokaw dak li għamlu f'nofs il-ġimgħa mat-tim nazzjonali għax f'nofs il-ġimgħa kien Kostic li qassam lil Vlahovic u Skurja u issa jalla dan it-tandem jirnexxi mat-tim Juventin. Min hemm lem il-Juventus ma ħarsux lura. Jiġifieri għall-inqas veru l-oppożizzjoni kienet li kienet il-Bologna, m'għandi xejn kontra l-Bologna għax naf li hawn Malta wkoll hawn supporters tal-Bologna ma jmur xatt minnhom qiegħed jarana wkoll. Imma din hija l-mentalità li rrid nara u li rrid mhux qed ngħidlek li bil-fors se nirbħu għax ifhimni il-kompetizzjoni hija kompetizzjoni jibsa, biss li nixtieq nara minn issa l-qoddim. Forsi dil-waqfa tan-nazzjonal servit ta' ġej tat-tim, forsi mentalment, naf fi żgur li ġiex players importanti qiegħed jingħati li lejt minn dan ix-xahar se jirritornaw qed nirreferi għal Chiesa u għal Pogba iktar tard f'nofs ix-xahar wara sospensjoni ta' ġiex lobiet li ġustament laqgħet jiġifieri Di Maria wkoll ħajritorna. Li minn hekk ħankompli fuq il-logħba tal-lum ħalli ma niddevjax wisq. Ħadd gost li Dusan Vlahovic wara nixfa
kien l-ewwel skurja 4 goals fl-ewwel logħbiet tal-istaġun bad ġiet nixfa, illum sa bix-xibka wkoll għax nammetti li kien hemm ċertu logħbiet li rajtu xi ftit jew wisq delus u ngħidlek il-verità meta nibda nara delużjoni fuq ċuħ ta' plejers kbar, pjuttost nibda nibża jiena illi jkunu ħajtolbu xi transfer. Nillum il-ġurnata ma jiena bħala supporter Juventin ma sirt norbot qalbi maħat mill-plejers imma mal-arma għax dik hija l-ewwel u qabel kollox. U ta' sodisfazzjoni kbar huwa Arkarius Milik. Milik illi ma ġiex b'ammont kbir ta' flus, forsi ma kienx l-għażla u l-enija ta' Juventus imma huwa plejer li fitja fit-tim. Dan it-tip ta' kwist qed ifakkarni ħafna fl-akkwist li jagħmlu f'Jannar tal-2011 ta' Barzagli ma bħala difensur li l-Juventus kienu għaduh bi 300,000 u mbagħad l-istorja m'għandix għalfejn irrepetija fil-programm tal-lejlax. Nafu li żviluppa fuq mill-aqwa difensuri fid-dinja. Jalla issa ma kienx logħba ta' darba, ġejja logħba qiebsa fil-Champions League kontra t-tim tal-Maccabi Haifa li rebħa hija imperattiva għax jiena naqpa sostni dak li qed fi programm preċedenti li naħseb Juventus għandhom siq u nofs barra mill-kompetizzjoni u fuqaw irrid nagħmel parentesi. Jiena bħala partitarju jekk hemm il-darba se niġu eliminati fl-istadju tal-gruppi, kważi ngħid egoistikament għax naf li forsi l-Juventus jistgħu jieħdu xi ħaġa finanzjarjament aħjar jiġu il-barra minn kollox. Ħalli mbagħad nikkonċentraw fuq il-kampjonat u fuq il-Koppa Italja. Qed ngħid hekk hija kontra qalbi, imma dik hija r-realtà. Jiena jalla fiċ-Champions League nirbħu l-4 logħbiet li għandna, għax għandi nifhem li bit 12 punt ngħaddu, imma l-istorja mhijiex daqshekk faċli. Xi ħaġa li dejqetni fil-logħba tal-lejla, għax jiena kollox għalhekk hija dawn il-lejla, huwa l-ammont ta' ċansijiet li ntilfu. Forsi llum ngħidi, ma tnejb xejn ma tlitab xejn mal-Bologna kien hemm ċertu serqan il-moħħ. Biss mhux ħajġi nhar is-Sibt jekk il-Bambini Rejt fis-sitta ħanilagħbu kontra ċ-Champions Taljani ġewwa darhom u jkollna xi logħba tajba u nibdew naħlu ċ-ċansijiet għax bir-rispett kollu il-Bologna mhumiex il-Milan, il-Milan mhux ħajaffrulek għandhom il-dak leja huwa tal-bliħ. Jiġifieri dik waħda mill-affarijiet li jiena xtaqt ingerger naqra fuqha għal nikser qalb l-editur. U l-aħħar ħaġa hija illi wara x-xahar diżastruż ta' Settembru, apparti l-hashtag Allegri Out li telet fis-set post globalment, kien hemm hashtag oħra li lili weġġetni iktar minn dik. Li kienet lin-nies ma jattendux għall-logħob. Jiena ma nistax nifhem. Għalfejn isiru daw it-tip ta' hashtag. Jiena nemmen li meta persuna huwa partitarju ta' tim u min hu dat-tim mhux ħanidħol fiha. Ngħid għalija l-ikbar support nagħtih meta it-tim ikollu bżonn. Għax fil-Bnazzi kulħadd jippoppa sidru jidher ċelebrazzjonijiet u jisu għamel xi ħaġa u jew ħalli nkun bilanċjat. Imma fejn ikunu daw in-nies fil-jiem tat-telf bħal bebbux jimmur jistaħba fejn ikunu. Jiena nistqar magħkom illi meta bdejt inżomm mal-Juventus, forsi jkun hawn min jaħseb illi bdejt inżomm magħhom għax huwa tim rebbieħ li huwa mhux il-fatt għax kien iż-żmien literalment 30 sen ilu minnu tal-età tiegħi jiftakar il-Milan nazzarda ngħid b'wieħed mill-aqwa timijiet tas-seklu. Ġifieri kienu jiddominaw għall-Italja għax fil-fatt ħafna nies tampar tiegħi ħarġu jżommu mal-Milan. Ġifieri jiena qatt ma żammejt ma' dan it-tim għax kien jirbaħ, meta ġie rebħ ovvja li fraħt. U għandi biex inkun gbur nista' ngħid li rajt it-tim tiegħi literalment jirbaħ mit-tazza UEFA ta' 93 għal dak kollu li huwa possibbli. Għajr it-tazza tat-tazzi ma' dik l-aħħar li ntrebħet fl-1984 fil-sena li twilid.
Imma li tiġi tgħid llum tagħmel dawk il-hashtags u l-ground huwa void jew kważi void li tweġġani ħafna. Għax jien nitlob l-Alla li kieku nirbaħ somma u jkolli ġixtik ma' Josh Rokna ta' Turin, għax kieku żgur nitla' ħafna iktar spiss nara t-tim favorit tiegħi biex ma nkunx negattiv. Nalaqgħu għal-inqas għal-lejla ingawdu rebħa ħalli minn għadha l-hemm kelba min irid nikkonċentra fuq il-logħba ta' nhar l-erba' li hija importanti u nittama fil-logħba tas-sibt għax rebħa s-sibt l-għonet titfana punt taħtom tkun xi tkun ir-rebħa kieku tkun kontra Champions li nemmen jien għadni fermament nemmen li huma t-tim favorit li jżommu l-kampjonat Taljan għal dan l-istaġun, pero dan huwa twil, dan l-istaġun, jiena li dan l-istaġun u ċert li kulħadd fil-Kamra Sportiva jaqbel miegħi. Il-veru kampjonat issa jibda jintlaq minn wara t-tazza tad-dinja, kil-bambin irid. Mal-punti li għandhom jintrebħu issa huma importantissimi, ġejjin nax il-logħba fit-43 jum, ġifieri ħajkun hemm ħafna turnovers, se jkollok injuries, se jkollok sospensjonijiet, nittama ma jerġax għax każ ta' COVID, għax x'inhu xorta jħallilek players barra, issa li qed toqrob beda l-istaġun tal-ħarifa u toqrob ix-xitwa. Ħalli kemm jista' jkun qed ngħidlek mhux għall-Juventus biss għal kwalunkwe tim, ħalli naraw kampjonat li hu tiġa bilanċjat, imma iktar bilanċjat ħalli jkun iktar sabiħ. Veru l-kampjonat Taljan il-level tiegħu mhux il-level ta' snin 90 jew tal-bidu ta' snin 2000, biss huwa kampjonat li qed ikun interessanti ferm. Għallejla nieqafaw, biss irid infakkarkom żewġ affarijiet. Ftit tal-ħin ieħor dan il-post match ħajkun qed jidher mill-ġdid għal min ma laħaqniex mill-bidu. U barra minn hekk l-iktar ħaġa importanti huwa li fil-waqt li nirringrazzja lil Antonello li nhar il-ħamis mill-ġdid stidinni sabiex inkun qed nikkummenta kemm il-post match tal-logħba mal-Maccabi Haifa u anka flimkien mal-kollega Clayton Zammit iċ-ċomba nitkellmu xi ftit fuq il-logħba ta' nhar is-sibt li ġej. Nħallikom fil-paċi, forza Juve u fino alla fine. Saħħiet.